ħadem u stinka u sar l-iżgħar champion ta' Malta fil-badminton. Illum Matthew Abela qed jara l-possibilità li jibqa' jiżviluppa u jsaħħaħ l-abiltajiet tiegħu f'dan l-isport. Xi ftit mistħi tkellimna ma' Matthew li spjegalna kif issa nfetaħlu bib għall-opportunità biex jikber fil-karriera sportiva tiegħu, hekk kif issejjaħ biex jitħarreġ għal sena fil-Badminton Europe Centre of Excellence fid-Danimarka. Huma bdew jaraw li ħafna Asian countries li qed jieħdu l-medalji, Olympics, World Championships li bdew jieħdu daw il-medalji, allura xtaqgħu jgħinu federations oħrajn. Hekk tajthom is-CV tiegħi u ġejt aċċettat biex immur għas-selection camp. Kelli waħda f'Diċembru u mbagħad terġgħu għajtuli għal Mej u minn Mej issa ġejt aċċettat fejn għażlu madwar 24 players u kont wieħed li nexxi nidħol. Għalinna li ju determinat ferm u jaħdem għal dak li jħobb. Tenna li l-livell tal-badminton f'pajjiżna qed jola u l-kompetizzjoni dejjem tiħrax. Kellimna wkoll dwar dak li mistenni isir qudiemu b'din is-sena f'dan it-taħriġ li jibda fil-bidu ta' Settembru. Għalinna li hu eċitat ferm li jitħarreġ ma' players u coaches tal-ola livell, esperjenza li se tajnu jikber mhux biss fil-badminton imma bħala persuna biex ikun jista' jilħaq livelli ola u jgħin lil dawk li jixtiequ jtejbu l-livell tagħhom fl-isports. Ħajkonna training jibes ma' players ta' livell veru għoli li qed ngħidu qed jikkompetu fl-Olympics u World Championships u ħafna iktar tournaments kbar bħalissa. Daw għandhom ħafna physical equipment li hawnhekk m'għandniex imma hemmhekk ħajjejnuna iktar. Bażikament diki huma ħajmexxuna għat-triq li nixtiequ nilħu. Matthew ma naqas milli jirringrazzja lill-familja, il-ħbieb u l-coaches id-dedikati u l-sponsors li mingħajrhom ma kienx jasal sawn. U minkejja li hu bniedem mistħi u determinat ferm u qed iħares il-qudiem. Spjegalna xi jrid fil-futur tiegħu. Nixtieq nibqa' għaddej, ħolma tiegħi li mmur l-Olympics u nikkompeti daw it-tournaments il-kbar u ħanibqa' naħdem għaliha sa kemm nasal.